Għal sen oħra, il-Belt Valletta se tinbidel f'lejla mdawla hekk kif se terġa' tiġi organizzata n-Notte Bjanka. Fl-edizzjoni ta' din is-sena se jittellaw mal-100 attività bis-sem ta' aktar minn 1000 parteċipant. L-element vibranti dan il-festival mistenni jkun dak ta' kif il-Maltin u l-Awċin jafu jorganizzaw il-festi b'taħlita ta' mużika, letteratura, ikel tradizzjonali Malti u ħafna aktar. Żammejna l-idea li Notte Bjanka hemm ħafna affarijiet qed jiġru, però se jiġru b'mod iktar strutturat, iktar iffukat. Jiġifieri inti se tkun miexu qed tiltaqa' ma' ħafna affarijiet interattivi, teatru ta' triq, mużika klassika barra eżempju fejn soltu narawha ġewwa se tara rock stage, metal stage, alternative stage, installazzjonijiet ta' arti viżiva, letteratura interattiva. In-Notte Bjanka ser issir nhar is-Sibt 5 ta' Ottubru. Għall-ewwel darba din is-sena ser ikun hemm miftuħ uffiċjali se jsir fis-6 ta' filgħaxija. Ħaġa oħra ġdida hija li l-Awċin jistgħu jsibuha aktar faċli jattendu hekk kif ser ikun hemm vjaġġ bil-vapur li jitlaq mill-Imġar Għawdex fis-6:09 ta' filgħaxija u jitrakka fil-port il-kbir quddiem il-lift tal-Barrakka. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Jason Mikalle fiċ-Chairman ta' Valletta 2018 qal li dan il-lejl għandu jkun wieħed li jaqgħad lill-poplu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari José Herrera sostna li Notte Bjanka saret parti mill-kalendarju kulturali ta' pajjiżna. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti Albert Marshall spjega li dawn l-attivitajiet mhumiex se jkunu qegħdin isiru jintesew. Preżenti għat-tnedija tal-edizzjoni ta' din is-sena tan-Notte Bjanka kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Gozo Channel Joe Cordina u s-Sindku tal-Belt Valletta Alexei Dingley.